Il-Ministeru għal-Għawdex flimkien mal-Awtorità ta' Djar issiġġilaw ftehim biex l-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali f'Għawdex tiftaħ l-ewwel dar fil-komunità għal nies bi problemi ta' saħħa mentali f'Għawdex. Din id-dar li ser tkun fl-Arb mistennija toffri bosta servizzi fosthom dak ta' riabilitazzjoni f'ambjent ta' komunità. Qegħdin inħabbru proġett ġdid ta' dar fil-komunità li se tkun iddedikata għas servizzi tas saħħa mentali fil-komunità fejn ħankunu qegħdin noffru ċentru għal kriżijiet illi jinħolqu minn żmien għal żmien kif ukoll ta' respite u wkoll anke servizzi għal matul il-jum u wkoll anke fejn ikun hemm post biex il-persuni involuti jiltaqgħu jitkellmu bejniethom jissoċjalizzaw u jitalmu mingħand xulxin. Is-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes qal li bħalma ġara f'Malta fejn ġew żviluppati numru ta' djar b'housing speċjalizzat l-istess ġara f'Għawdex f'residenza li kienet meqjuża bħala kbira wisq sabiex tingħata lil benefiċjarju wieħed. Aħna committed li anke mhux biss kif għamilna Malta imma wkoll Għawdex nkomplu nsaħħu dawn is-servizzi u naħdmu id-fit ma' dawk l-qdijiet NGOs li qegħdin joffru servizzi importanti wkoll għall-iżvilupp soċjali ta' pajjiżna imma ngħinuhom ukoll permezz tal-akkomodazzjoni soċjali. Il-President tal-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali f'Għawdex qalet li wara 9 snin mit-twaqqif tagħha il-ħolma tal-Assoċjazzjoni saret realtà permezz ta' dan il-ftehim li se jkompli jkattar l-għarfien u jagħti aktar indipendenza lil persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Leonid Mekkej għalju ta' sodisfazzjon li permezz ta' proprjetà li daħlet mill-iskema nikru biex nassistu skema li tinkoraġixxi sidien ta' proprjetà residenzjali vojta u privata biex jikruha lill-Awtorità ta' Djar se jkun qiegħed jitwettaq dan il-proġett innovattiv. Sostna li ċavetta ta' din id-dar se tiftaħ bibien ġodda lil persuni li se jkunu qegħdin jirċievu s-servizz li jeħtieġu qalb il-komunità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.